Lilin mill-miżuri li dan il-Gvern wettaq matul l-ewwel sentejn tiegħu qegħdin inħarsu lejn riformi soċjali fit-tul li se jibdlu wiċċ dan il-pajjiż. Kien b'dan is-sens ta' ottimiżmu li l-Prim Ministru Joseph Muscat indirizza l-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista. Joseph Muscat fisser kif il-ġustizzja soċjali minn dejjem kienet fiċ-ċentru tal-ħidma ta' dan il-Gvern u l-istess prinċipju se jkun il-qafas ewlieni fit-tfassil ta' politika inklusiva msejsa fuq it-tkabbir ekonomiku. Għaliex nistgħu nitkellmu ħafna dwar kif se nqassmu l-frott. Iżda jekk ma jkollniex siġra b'saħħitha li tagħmel il-frott, tkun diskussjoni fix-xejn. Minflok qed niffokaw biex nisqu s-siġra. Nisbru il-biċċiet minna li mietu jew qed jitaqluha. U meta tiżbor ħbib tiegħi, tkun qed tagħti aktar saħħa lil feraġ ġodda. Hawnhekk il-Prim Ministru elenka dak li fi kliemu huwa l-akbar monument soċjali li dan il-Gvern se jħalli għal ġenerazzjoni li tiela, l-integrazzjoni tal-persuni b'diżabilità fis-soċjetà tagħna. Integrazzjoni mfassla fuq żewġ riformi kbar li se jagħmlu differenza kbira fil-ħajja ta' eluf ta' familji. L-ewwel waħda hija dik li permezz tagħha il-Gvern se jkun qed joħloq djar fil-Komunità għal persuni b'diżabilità b'mod li l-ġenituri tagħhom jkunu jistgħu jserħu moħħhom mill-futur ta' wliedhom. Dawn il-persuni mhux se jispiċċaw numri fis-istituzzjonijiet, iżda se jkunu integrati fil-komunità permezz ta' investiment bla preċedent li bdejna u se nkunu mxejna fuqu matul din il-leġislatura. Dwar it-tieni miżura, Joseph Muscat tenna li għall-ewwel darba persuni b'diżabilità se jkunu verament biċ-ċans li jsibu impjieg li jagħtihom id-dinjità li tixraq lil kull persuna. Liż-żgħażagħ b'diżabilità u lill-ġenituri tagħhom ngħidilhom li aħna qegħdin magħhom bil-fatti. U ħankunu qegħdin naraw li nwettqu dan kollu mhux bil-kliem, iżda b'saħħa u determinazzjoni aktar minn qatt qabel. Fi kliem il-Prim Ministru huwa għalhekk li Malta se tkun eżempju għal kumplament tal-Ewropa, mhux biss fl-ekonomija, iżda wkoll fil-ġustizzja soċjali.